B'investiment ta' 30,000 euro, s-Segretarjat tal-Anzjanità Attiva se jiffinanzja Boroż ta' studju għal 6 studenti f'Masters fl-Anzjanità u d-Dimensja fl-Università ta' Malta. Dawn il-Boroż ta' studju se jibbenefikaw minnhom impjegati fis-settur pubbliku li jaħdmu fil-qasam tal-anzjani. Fl-aħħar 3 snin l-Università ta' Malta bdiet toffri kors ta' Masters fl-Anzjanità u d-Dimensja u mindu diġà gradwaw 20 persuna. Il-Gvern ħass li finanzja 6 Boroż ta' studju għal fatt li l-problema tad-dimensja se tkompli tikber u minn riċerka li saret irriżulta li sal-2050 se jkun hemm aktar minn 15,000 ruħ ibatu mid-dimensja. Il-kap tad-Dipartiment tal-Ġerontoloġija u d-Dimensja, l-Professur Marvin Formosa, qal li dan il-kors jipprepara lis-soċjetà l-bżonnijiet li se jkollha fil-ġejjieni minħabba li l-problema tad-dimensja se tkompli tikber. Biex ovvjament min jiġi għall-kors ikun sitwazzjoni aħjar jew biex jimmanagja postijiet fejn persuni bid-dimensja jew nkella biex jieħu ħsieb bħala fizjoterapista, bħala nurse, bħala tabib, bħala speech language pathologist, l-anzjani bid-dimensja. Il-kors huwa fuq bażi part-time u jdum 3 snin. Ir-rettur tal-Università ta' Malta Alfred Vella u d-dekan tal-Fakultà għal-ġid tas-Soċjetà Andrew Azzopardi esprimew is-sodisfazzjon tagħhom l-Università ta' Malta tkompli tagħti l-kontribut tagħha għal-ġid taċ-ċittadini Maltin u s-soċjetà. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Deċelis qal li l-Gvern huwa impenjat li joffri aktar opportunitajiet ta' taħriġ fil-qasam. U allura biex nippreparaw lil workforce tagħna akademikament għamilna dawn il-courses qegħdin nisponsorjaw 6 postijiet ħalli persuni fil-workforce tagħna dawk li ħajkunu hands-on il-leaders tagħna f'dan is-settur ikunu anke akademikament preparati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.